Qiegħed ikun ittamat li każ ta' allegat abbuż minn qassis fuq persuna b'nuqqas ta' saħħa mentali jibda jinstema' fil-jiem li ġejjin. One News jista' jikkonferma li dan il-każ li jinvolvi qassis magħruf ilu ikarkar żmien. Kważi sena u nofs ilu l-pulizija pproċedew bil-każ, iżda l-każ għadu ma bidix jinstema' għaliex kull darba li kellu jkun hemm ismieħ, is-saċerdot involut ippreżenta ċertifikat mediku. Issa qed ikun irrapportat li l-qassis se jitressaq il-qorti fil-jiem li ġejjin. L-allegat vittma ilha tqajjem dan il-każ. Snin ilu din il-persuna irreferit il-każ tagħha lir-response team tal-Knisja li kien temm l-investigazzjoni tiegħu, imma s-saċerdot involut talab li ssir reviżjoni tal-każ. Dan wassal biex f'Awwissu 2011 din il-persuna resqet il-każ quddiem il-pulizija. Iżda kien iktar minn sentejn wara li l-pulizija kienet f'pożizzjoni li tibgħat il-każ għand l-Avukat Ġenerali. One News jista' jikkonferma wkoll li l-persuna konċernata kienet avviċinat lill-Arċisqof Pawlu Cremona dwar il-każ snin qabel ma dan sar Arċisqof ta' Malta u wara li kienet diġà resqet il-każ tagħha quddiem ir-response team. Għalkemm minn tweġiba li kienet bagħtet il-kurja lil sezzjoni oħra tal-midja, jidher li dan il-kuntatt pastorali ma' Patri Pawl Cremona xi drabi kien jinkludi s-sagrament tal-qrar u għalhekk l-Arċisqof Emeritu kien marbut bis-sigriet. Fi kwerela li kienet tresqet lill-pulizija, l-allegat vittma li għamlet xi żmien Mount Carmel tgħid li l-qassis kien jgħidilha int batejt ħafna u Ġesu jridni nħobbok.